F'mument li l-Partit Nazzjonalista ġarrab l-ikbar telfa fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew fejn saħansitra tilef it-tielet siġġu, il-Kap Nazzjonalista Adrian Delija ma jridx aktar lil Clyde Puli fil-kariga ta' Segretarju Ġenerali. Waqt il-programm Diset, Adrian Delija qal li ma jridx lis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista ikun ukoll deputat elett fil-Parlament. Dikjarazzjoni li bosta interpretawa li Delija se jibda b'manuvra sabiex iwarrab lil Clyde Puli minn Segretarju Ġenerali wara l-akbar telfa elettorali li ġarrab il-Partit Nazzjonalista. Clyde Puli ilu Segretarju Ġenerali għal madwar sena u 6 xhur u baqa' jokkupa l-kariga ta' Deputat Nazzjonalista. Iżda wara t-telfa storika li ġarrab il-Partit Nazzjonalista s-sibt li għadda, Delija jgħid li s-Segretarju Ġenerali m'għandux ikun Deputat Nazzjonalista. Sew inti għandek is-Segretarju Ġenerali huwa deputat? Għax jiena jidhirli u aħna konna għamilna wkoll xi tibdil fl-istatut u minn dejjem kont ngħid illi ma jkunx tajjeb illi min ikun qiegħed u għatta wkoll kont tas-Segretarju Ġenerali li għad irid ikun hemm proċess fil-partit li jitħaddet fuq din ukoll. Konna semmejna jekk ikun hemm id-deputati Segretarji Ġenerali jew l-assistenti. Minkejja telfa kbira li ġarrab il-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija affaċċja wkoll ir-riżenja tad-Deputat Nazzjonalista David Stellini li ma riżenja ħolqot aktar ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt il-grupp ta' Simon Busuttil fil-Partit Nazzjonalista qiegħed juża lil kandidat nazzjonalista Kevin Kutajjar biex jagħti daqq oħra l-Adrian Delija u jgħidu li jriduh jiġi elett fil-Parlament flok Stellini. Iżda l-fazzjoni ta' Delija trid lil Jean-Pierre Debono jieħu s-siġġu għax kienu li ċeda s-siġġu biex Delija sta jidħol fil-Parlament. B'Delija jikkonferma li Jean-Pierre Debono diġà ddikjara miegħu li jinsab interessat li jieħu s-siġġu parlamentari flok David Stellini. Jiena Jean-Pierre Debono iva, avviċinani li huwa interessat, jiena il-qajt din l-entużjażmu tiegħu. Iżda sabiex jilqa' il-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil, Adrian Delija qalilhom li m'hemmx restrizzjoni li torbtu lil min jagħti s-siġġu ta' Stellini fil-Parlament. M'hemmx ebda tip ta' restriction minn fejn għandu jkun, anzi jista' jkun minn kull kien. Osservaturi politiċi sostnew li Adrian Delija huwa konxju li jekk Jean-Pierre Debono jieħu s-siġġu parlamentari li ċeda Stellini, il-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil se toħloqlu aktar problemi u ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.